Żagħżugħ ta' 29 sena nżamm arrestat wara li kien akkużat li jeddet lill-oħtu u l-sieħeb tagħha b'arma tan-nar. Kert Towma li huwa self-employed kien akkużat li jeddet lill-oħtu u l-sieħeb tagħha b'arma tan-nar li kellu fuqu arma tan-nar mingħajr pussess, li kellu fuqu arma tan-nar mingħajr permess u li saq vettura mingħajr liċenzja u polz tal-assigurazzjoni. Fil-qorti nstema kif il-każ seħħ jumejn ilu meta oħt l-imputat ċemplet l-assa ta' Birkirkara u rrappurtat li huwa kienet jeddida illi jispara żewġ tiri fuqha u fuq is-sieħeb tagħha. Towma wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih bl-avukat tal-għajnuna legali jitlob għal ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal dan għaliex l-aħwa jgħixu taħt l-istess saqaf wara li qiset il-fatt illi ma għandux indirizz alternattiv fejn jista' jgħix, il-qorti ddeċidiet illi jżommu arrestat fil-ħabs ta' Kordin.